Sam! Sam! Mau, hei, hei! Taf kamen nċempellek. Ġemas hi ħajli għaddej, tippellek xaffarijiet daw. Dek raġun, sorry, ma bħalissa vera mafus bil-flus dan. U fejn nista' nagħmel lira qed nagħmelha. X'qed tagħmel mela? Għamilt 40,000 flok tal-hips. Hips Winners 2019. Dwa nies 40,000? Tlaqas hekk tagħti il-kull persuna li jemra ħalġdid? Eżaġerajtu. Offlar mill-aħħar il-belt rep, mhux il-ħibs x'għamilt. Naf, ma nistax inbihom issa. U issa. Mbagħad taf x'għamilt għax jien inxomma rebħa. Inxomma rebħa, bat it-triq u għamilt il-maggiet tal-Liverpool Winners 2019. Għaliex injollu tazza jkun hemm il-magg. Ejja, ma tazza mollewx il-Liverpool. Żgur mhux hu mollew għat-tazza tagħt ngħidlek jien. Ma jnollejġiex maggiet, taf kemm għandi maggiet? 3,500. Ħanin għad-dinja. Nkarbira għalhekk marqax ta'. Għaliex? Jien xammejt la terbaħ Miguela. Bat it-triq inċempel inġib il-brieb minn Malta kollha qatt 35,000 u printjajthom kollha ha. Miguela winner. 35,000 beretta u min qallek li ħatirbaħ Miguela? Min jibqa' mmur qasam. Min qallek li ħatirbaħ Miguela? Qatt ma qalu li ħatirbaħ Miguela, ma qed tajjeb ma mhux li tiġi l-ewwel. Ma m'għadix konnu nafu qalu anke l-pols. Issa jien hekk x'għammejt. 35,000 beretta. Tista' tagħti waħda l-kul hawn xi affarijiet daw. Isma' sieħbi. Kont broke, għadġilt, għadġilt, għax hekk jidu għadu għadġilt. U speċjalment broke iktar mill-li kont. Ejja, mista, konna broċ minna dan ta'. Għax issa għax għamilt. Għamilt dal-flokkijiet, tal-politika. Tal-politika iktar għar, għax dawk żgur ma tafej sejra x'affarijiet. Le, daw m'għandekx problemi, anke l-partit iż-żgħar jistgħu jużaw. Mara, jien irbaħt jew tliftu int kemm tittikja. Mhux tajba jew? Isma'. Inti tfaddal stickers. Għandi ta' kont tfaddal ma' dakun zaħir. Għax jekk trid għandi collector's item. Ta' min? Ta' l-ex-president Mary Louise Coleiro. Issa spiċċatu. Ej, mandi 10,000 sticker. 10,000 ħanina f'ħames snin ma qassamtu hemmx. Nex ħames snin, għamilthom ġimgħa qabel spiċċat, min kont naf għad ispiċċa. Mhux kull ħames snin tispiċċu fl-istess data x'affarijiet dawra mhux hija jew inti da.